Waqt l-attività politika fil-Birgu l-Prim Ministru Robert Abela għal kif għall-Gvern Laburista dak kollu li għandu x'jaqsam mal-familji, il-ħin liberu u rilassament huma sagri sabiex titjib il-qagħda tal-familji tagħna. Ingħad li aktar spazji miftuħa u ħin ta' rilassament jistgħu jsiru hekk kif l-ekonomija hija b'saħħitha u reżiljenti minkejja l-maltemp internazzjonali. Dan anke der biċ-ċar permezz ta' ċertifikat pożittiv ieħor mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF. Għal kif il-familja hija s-sinsla tas-soċjetà. Anke kif issaħħaħ il-ftehim ta' Child Care Centers li f'pajjiżi oħrajn huma mażra ma' saqajn il-ġenituri. Bil-Prim Ministru jgħid li dan hu eżempju ċar fejn it-tissieħ soċjali jingħaqad ma' dak ekonomiku. Dr. Abela elenka wkoll għal numru ta' miżuri li ħadan il-Gvern f'dan ir-rigward. Fosthom l-akbar tax cut, it-tneħħija tal-income tax minn fuq il-paga minima, it-tissieħ tal-in-work benefit, it-tapering tal-benefiċċji soċjali u tnaqqis u tneħħija tat-taxxa għal koppji bit-tfal. Dan għall kuntrarju ta' Gvern Nazzjonalista li kien seraq il-festi pubbliċi ekwivalenti għal 2.5 talif misruq. Bħalissa iwedu lanġ li jisfnu. Umbagħad meta xi darba ikunu fdati fit-tmexxija tal-pajjiż jgħidu għax inqalgħu ċirkostanzi ġodda. Nafu għadin. U kieku jien kelli nuża dal-argument tagħhom. X'kont ngħid? Inqalat pandemija. Gwerra oħra. Kriżi tal-inflazzjoni, kriżi enerġetika, u għedna tax cut tajna aktar mid-doppju. Mbagħad tajna t-tieni tax cut record. U għedna li ħanatu tan children's allowance tajna b'aktar u aktar u aktar. U dik hija d-differenza ħbib tiegħi, kredibilità u kompetenza u esperjenza. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-riforma fil-qrati tal-familja li ġiet imnedija din il-ġimgħa. Dr. Abela tkellem ukoll dwar il-ħatra ta' prim imħallef ġdid fejn daret biċ-ċar id-djufija tal-Kap Nazzjonalista. Il-konsegwenzi kbar esprihom hija il-prim imħallef. Li qalli ċar jekk ma taħtarx aġent prim imħallef u jiena għandi d-dubji tistax taħtar aġent prim imħallef jew le, imma hija dubjuża s-sitwazzjoni jien minn għada nidħol il-qorti ma se nagħti ebda sentenza. U ma ħanieħu ebda deċiżjoni illi tista' timpinġi fuq in-nullità. Dis-sitwazzjoni ried il-kap tal-oppożizzjoni daħħal il-pajjiż fiha, dik iġġibek fiha l-irresponsabbiltà, l-immaturità fit-teħid tad-deċiżjonijiet, li tittoġob il-kollox lil kulħadd il-ħin kollu li siqlem u li siqlaw. Hawn Dr. Abela żied jgħid li huwa jagħmel dak li hu sewwa. Jiena mhux se nċedi pulsier. Jien nagħmel dak li hu sewwa. Jien nagħmel dak li hu sewwa kif għamil darba wara l-oħra, l-għażliet li għamilna, inkluż li rħejna ċerta setat minn idejna, kollha mbuttaw f'dik id-direzzjoni, però mbagħad jekk mir-riformi li għamilna se jkun hemm min jipprova jabbuża, hemmhekk fejn id-deċiżjonijiet se jkunu qegħdin jittieħdu. Il-Prim Ministru Robert Abela għal kif ix-xogħol tal-Gvern għadu għaddej b'forza li ma bħala, brieda, enerġija u esperjenza.